L-entità governattiva Aquatic Resources Malta li twaqfet riċentament nediet stħarriġ xjentifiku fl-ibħra territorjali ta' pajjiżna, bilan li jkun hemm aktar għarfien dwar ħutu ħlejjaq marittimi oħrajn li jinsabu fil-baħar ta' madwarna. L-informazzjoni miġbura dwar stokkijiet tal-ħut imbagħad mistennija tintuża fl-istadju tal-ippjanar kemm lokalment kif ukoll fuq bażi internazzjonali biex ikun hawn sajd aktar sostenibbli. Fuq perjodu ta' madwar 3 ġimgħat Aquatic Resources Malta qed tagħmel użu minn bastiment tas-sajt li ġie attrezzat bl-aktar għodda xjentifika avvanzata, iffinanzjata minn fondi Ewropej. Il-programm ta' ħidma jiffoka fuq it-teħid ta' kampjuni minn 45 post differenti f'diversi żoni marittimi madwar pajjiżna. Dawn il-kampjuni kollha qed jiġu reġistrati bilan li jiġu identifikati l-parametri bioloġiċi kollha tal-ispeċi fil-baħar ta' madwarna, fosthom il-maturità, l-età, it-tul u l-pis tagħhom. Skart miġbur waqt kull kalata wkoll se jiġi dokumentat u klassifikat biex tinġabar informazzjoni ambjentali f'dan ir-rigward. Il-kap eżekuttiv ta' Aquatic Resources Malta Frank Fabri spjega kif għall-ewwel darba l-Aġenzija stidnet numru ta' istituzzjonijiet akademiċi u entitajiet li jaħdmu f'dan is-settur biex ikunu jistgħu jipparteċipaw f'waħda mill-kalati ħalli huma wkoll ikollhom stampa aktar ċara tax-xogħol li qed jitwettaq abbord. Esperjenza mill-nisba fejn fiha se naraw il-preparazzjonijiet li jsiru qabel dan it-tip ta' studju, rajna wkoll ħafna ħiliet jiġu amministrati mix xjentisti abbord ta' dan il-bastiment u se nkunu qegħdin inkomplu naraw iktar eżerċizzji li se jsiru b'riżultat tal-qabda li kien hawn illum ġewwa l-laboratorji tal-Aġenzija Aquatic Resources Malta. Min-naħa tagħha segretarju parlamentari responsabbli mis-sajd Elisha Buġija Sajd stqarret kif dan l-istudju hu importanti għax permezz tiegħu nifhmu aħjar il-ħażna tal-istokkijiet tal-ħut. Nifhmu s-sostenibilità ta' diversi speċi illi nsibu fil-Mediterran. Hawnhekk nixtieq nirringrazzja lix-xjentisti kollha involuti f'din ir-riċerka u nittama li flimkien inkomplu naħdu sabiex niżguraw is-sostenibilità tas-settur tas-sajd kemm fil-lat ambjentali kif ukoll dak ekonomiku.